F'Mejju li għadda kważi 285,000 turist żaru Malta għall-btala. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Dan ifisser żieda ta' 64,000 turist meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. L-akbar att ta' turisti f'Mejju kellhom bejn il-25 u l-44 sena u warahom isegwu dawk li għandhom bejn il-45 u l-64 sena. Minn dawn iċ-ċifri joħroġ ukoll li persuni mill-Italja, mir-Renju Unit u minn Franza kienu jagħmlu kważi nofs it-turisti li ġew f'dan ix-xahar imsemmi. Meta mqabbel ma' Mejju tas-sena l-oħra, l-att tal-jiem imqattajn f'pajjiżna tellu b'aktar minn 24% u kważi ilaħħaq il-1,700,000 lejl. Skont l-NSO ħareġ li n-nefqa turisti f'Malta żiedet b'aktar minn 63 miljun euro meta mqabbel fuq sena qabel. Minn din l-istatistika ħareġ ukoll li fl-ewwel 5 xhur tas-sena żaru pajjiżna kważi miljun turist. Dan filwaqt li n-numru ta' iljiel li qattaw it-turisti f'Malta kien jgħod kważi is-6,200,000. Skont dawn iċ-ċifri ħareġ li mill-bidu għas-sena sa Mejju in-nefqa tat-turisti f'Malta kienet ta' aktar minn 750 miljun euro.